L-ispettaklu ta' Sibt filgħaxija għar-raba edizzjoni tal-Valletta Pageant of the Seas paxxa lil kull min segwih, kuluri vivaċi li dawlu smewwiet u mużika tal-widna. L-avveniment fil-Port il-Kbir kien mimli attività u fl-istess ħin irrakkonta wkoll dak li għaddew minnu missirijietna u pajjiżna 80 sena ilu. Is-serata fetħet b'telieqa Telliqun, kompetizzjoni bejn 600 b'inġenji tal-baħar li bnew huma stess. Wara grupp mużikali Taljan ta' prestazzjoni mill-aqwa b'numru ta' strumenti magħmula minn materjal riċiklat. Wara jom kien hemm orkestra li ħadet lill-udjenza lura fi żmien, b'siltiet minn kull deċenju millum sal-erbajnijiet. Saret ukoll regatta speċjali bil-lejl bil-parteċipazzjoni ta' 6 clubs fuq dajjes tal-pass. Is-serata komplet bi prestazzjoni teatrali bil-qofol intlaħaq b'rappreżentazzjoni ta' dħul tal-konvoj ta' Santa Marija fil-Port il-Kbir. Dan l-ispettaklu raw wkoll projezzjonijiet fuq il-Forti Sant'Angelo, 6 sferi ta' 6 metri l-waħda magħmula minn 2500 fjakkola u għeluq spettakolari blob tan-nar tal-ajru. F'kummenti ma' One News, il-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta, Jason Mikallef, ringrazzja lil mijiet ta' persuni involuti fis-suċċess kbir tal-attività, fosthom lil ħaddiema tal-Aġenzija u lill-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali. Qal li dan l-isforz kollettiv wassal għal serata spettakolari u unika li se tkompli ssaħħaħ il-legat tal-Valletta 2018.